Il-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista, il-fera taż-żgħażagħ tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, nidew il-kampanja sabiex Adrian Dalija jitneħħa minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Filmat li tella fuq il-paġna tal-MZPN iż-żgħażagħ nazzjonalisti attakkaw it-tmexxija ta' Adrian Dalija. L-MZPN qatt ma aċċettat lil Dalija bħala kap, tant li mhux darba u tnejn li din il-fera taż-żgħażagħ nazzjonalista kontra Dalija talbu lil kap jirreżenja. Filmat li tellu qalu li l-Partit Nazzjonalista mhux immexxi minn tmexxija serja. Partit bit-tmexxija serja u onesta. Partit ta' integrità. U iva, ta' eżempju. Fil-filmat li jitkellmu diversi esponenti tal-MZPN fi stil ta' kampanja elettorali intqal li l-Partit Nazzjonalista jixraqlu jkollu direzzjoni. Il-Partit Nazzjonalista jixraqlu jkollu direzzjoni. Qalu li jridu bidla fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Ejja nkunu aħna li nġibu l-bidla li tant għandna bżonn fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Wara l-MZPN tella dan il-filmat, Jeremy Cardona, membru fl-MZPN, qal li ma jaqbel xejn li għandhom joħorġu stqarrijiet favuru lanqas kontra tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. F'dan il-mument stan delikat sabiex ma tiqpax issir ħsara lill-istess partit. Qal li ftit tal-ġranet ilu s-Segretarju Ġenerali Francis Zamid-Dimek ħareġ ordni sabiex l-ebda fera jew kumitat ma jagħmel xi tip ta' stqarrija li tikkonċerna s-sitwazzjoni preżenti tal-Partit Nazzjonalista. Cardona qal li huwa se jirrispetta dik id-deċiżjoni.